Nixtieq li nkompli naħdem fuq is-saħħa mentali mhux biss minħabba l-professjoni tiegħi iżda wkoll għaliex inkun nista' nilħaq nies li jinsabu għaddejjin minn dawn it-tip ta' problemi. Saħqet dan il-modella Julian Cluett wara s-suċċess miksub fil-konkors prestiġjuż ta' Miss Universe fit-Tajlandja bl-ambaxxatriċi għal pajjiżna tikklassifika mal-aqwa 12 minn fost 120 pajjiż li parteċipa fil-kompetizzjoni internazzjonali. Net News kellu l-opportunità li jiltaqa' ma' Julian Cluett fejn tkellmet magħna fuq x'ħasset fil-mument li klassifikat fl-ewwel post fost il-kontestanti mill-pajjiżi Ewropej. Dak il-ħin kif ħassejtek? Ferħana ħafna, gburija, eċitata, dak il-ħin qastajt nemmen u għadni qed nipproċessa l-affarijiet. Apparti minn hekk, Julian Cluett tkellmet dwar il-professjoni tagħha b'mod partikolari fil-qasam tas-saħħa mentali. Bi Cluett tisħaq li l-ħolma tagħha hi li b'din il-pjattaforma li hija għandha tkun tista' tilħaq bosta nies u tagħti għajnuna li tista' lil dawk li jkunu għaddejjin minn problemi varji ta' saħħa mentali. Jiena studjajt il-psikoloġija u naħdem ukoll fil-linja tas-saħħa mentali, ġifri nixtieq inkompli naħdem fuq dik il-linja. Daqt ukoll ħanibda naħdem bħala psychology assistant sena d-dieħla, ġifieri eċitata ħafna biex inkompli l-vjaġġ tiegħi. Intant Julian Cluett tkellmet magħna fost l-oħrajn dwar kif wieħed għandu jipprepara għal konkors hekk prestiġjuż bħalma hu Miss Universe fejn spjegat li sabiex tikkompeti f'kompetizzjoni bħal din jeħtieġ sagrifiċċji kbar. Hija esperjenza sabiħ ħafna, imma hemm ukoll il-mumenti diffiċli, ġifieri rridu nippreparaw ruħna għal dawn l-affarijiet, imma ikolli ngħid opportunità sabiħa immens li tirrappreżenta l-pajjiż tiegħek kif ukoll li tieħu sehem fil-kompetizzjoni ta' Miss Universe Malta u tirrappreżenta l-lokalità tiegħek. Titgħallem ħafna, jiena tallimt ħafna, imdilt ukoll bħala persuna b'mod pożittiv, ġifieri nissuġġerixxi li dawk kollha li qed jaħsbu fuqha imorru għaliha. Taqtawx qalbkom jekk għandkom xewqa ħolma ibqgħu stinkaw. Fl-aħħar nett, Julian Cluett irringrazzjat lil Maltin u l-Awċin kollha tas-sapport kontinwu li wrew magħha tul dan il-vjaġġ li fi klima stess qatt mhu ser tinsa. Nixtieq ngħid grazzi ħafna lil kull min tani s-sapport. Vera ħadd gost nara il-poplu Malti li jingħaqad għalija, nara l-likes u l-kummenti u x-shares. Vera għalija għamletni gburija li jiena Maltija. Matthew Polidano għal Net News.